Il-paga medja ta' immigrant li jaħdem f'pajjiżna hija ta' 10,000 euro fis-sena. Dan ħareġ fil-white paper ippubblikata mill-YMCA li trattat is-sitwazzjoni reali tal-persuni bla saqaf fuq rashom, l-immigrazzjoni kif ukoll l-inklużjoni soċjali. Dan id-dokument jiddiskuti 7 suġġetti fosthom is-sitwazzjoni preżenti tal-immigranti li jinsabu bla saqaf fuq rashom, il-forom ta' skjavitu fil-ġurnata tal-lum bħal kundizzjonijiet tax-xogħol miżerabbli, kif ukoll soluzzjonijiet għall-akkomodazzjonijiet. Skont dan id-dokument l-immigranti jsibuha diffiċli immens sabiex jafdaw nies li qed jipprovdu servizzi, dan għaliex ħafna drabi jingħataw informazzjoni skorretta, kaġuntek jispiċċaw jgħixu ħajja b'kundizzjonijiet miżeri b'ħafna nuqqasijiet. Barra minn hekk jissemma wkoll l-immigranti jsibuha diffiċli sabiex jikkomunikaw minħabba li ma jkunux jafu l-lingwa fejn dan qed inaqqas l-opportunitajiet fl-impjieg u bekk jispiċċaw f'riskju li jitilfu l-post fejn jgħixu. Il-YMCA tissuġġerixxi l-possibilità li tinħareġ direttiva sabiex dawn in-nies jitgħallmu l-lingwa Ingliża. Dan id-dokument jitfaddawl fuq il-fatt li l-immigranti li jaħdmu f'sit ta' kostruzzjoni saħansitra jispiċċaw jorqdu f'dan is-sit bħala forma ta' ħlas u għalhekk dawn ma jkollhomx il-bżonnijiet bażiċi. Barra minn hekk dawn ikunu mċaħda mill-benefiċċji kollha tax-xogħol fosthom li jitħallsu paga minima. Min-naħa l-oħra kaġun tal-pagi baxxi l-immigranti ma jkunux jistgħu jsibu post affordabbli fejn jgħixu jew inkella jispiċċaw jonfqu l-maġġoranza tal-paga fil-kirja tal-post. Dan id-dokument jappella lill-Gvern biex jibni aktar residenzi affordabbli kif ukoll jirrestawra bini abbandunat sabiex tonqos din il-problema. Dan id-dokument jisħaq fuq l-importanza ta' tibdil fir-regolamenti li jridu jsegwu l-immigranti sabiex jonqos l-abbuż kif ukoll ikollhom kundizzjonijiet aħjar f'ħajjithom.